Għal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco dak żvelat mill-Malta Today dwar Tonio Fenech u l-involviment ta' esponenti nazzjonalista fil-Panama Papers huwa gideb. U l-istess ħaġa għal dak illi għaddejna minnu l-ewwel Simon, mbagħad Anne, mbagħad Beppe, mbagħad jiena, u issa Francis, Tonio, u għandi dubju għadha bitada ħaddieħor. Nassigurakom, ħbib tiegħi, illi daw l-attakki personali fuqna, dan il-gide fuqna, mhux idajjafna. Għal dan waqt l-indirizza l-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk ma lisinx kelma dwar il-każ li fih hemm involutu fejn fi żmien li kien Ministru irċieva xogħol fuq proprjetà tiegħu minn persuna msemmija fil-Panama Papers. Xogħol li ħallas għalih biss ftit jiem qabel ma ġew żvelati l-istess Panama Papers. Anke jekk dwaru kien hemm pressjoni fuq Simon Busuttil biex jitfa' lil De Marco l barra, l-istess Busuttil qallu li m'hemmx problema. Madankollu De Marco qal li l-Partit Nazzjonalista inbidel. Illum nħarsu kollejn il-partit tagħna kif inbidel taħt it-tmexxija tal-kap tagħna. Irrefera dokument dwar it-traffiku li fil-ħażla tal-mument nedit Marta Sportelli fil-Kunsill Ġenerali wara li kien żvelat minn One News. Dokument li wara tant sennija jirriżulta f'weda oħra li l-Partit Nazzjonalista se jħejjipjan jekk ikun fil-Gvern. Qal li d-dokument hu eżempju ta' kif il-Partit Nazzjonalista jista' jagħmel differenza. Għaliex nistgħu nemmnu li nagħmlu differenza.